Ir-rapport ankjesta dwar l-abbużi fid-Dipartiment tal-VAT jikkonferma li f'pajjiżna 11% ta' dħul li suppost ġej mill-VAT mhux qed jinġabar. Bil-konsegwenza li 50 miljun euro fis-sena qed jispiċċaw jintilfu. Ara kemm nagħmlu affarijiet b'50 miljun ta' immaġina. Ara kemm ngħinu nies fuq il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Ara kemm nistgħu nagħmlu toroq. Ara kemm nistgħu naqtaw mill-waiting list. Joseph Muscat fakkar kif ħadd ma refa' responsabilità politika għad-dilettantiżmu li skont ir-rapport kien jeżisti fit-tmexxija tad-Dipartiment tal-VAT. Dan minkejja id-Direttur Ġenerali tal-VAT żvela li kienet jinforma b'kollox lill-Ministru tal-Finanzi u lill-Prim Ministru. Każ ieħor Noel Borchheadley, l-eks segretarju personali ta' Tonio Fenech, ammetta fil-qorti li irċiva flus minant JPM Brothers, il-kumpanija li kienet tiffinanzja l-kampanja elettorali ta' Tonio Fenech. Il-Ministru iżda baqa' ma jridx jirriżenja. Jien ngħid ir-responsabilità kollha taqa' fuq Lawrence Gonzi, għax jekk Tonio Fenech ma jridx jirriżenja, għandu jkun Lawrence Gonzi li jaqbad u jneħħih. Il-mexxej Laburista tkellem dwar il-laqgħa tal-Ministri Ewropej fuq l-immigrazzjoni li matula il-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej ma ċettawx li jieħdu refuġjati minn pajjiżna. Riżultat dirett ta' djufija li l-Gvern qed juri fil-konfront tal-politiċi għal Joseph Muscat minkejja li sentejn ilu il-Prim Ministru ftaħar li firma il-patt tal-immigrazzjoni. Ir-riżultat kien umiljazzjoni għall-Gvern u umiljazzjoni għal pajjiżna. Għax ma naħsibx li nistgħu b'xi mod inkunu sodisfatti b'dawn l-ammonti. L-Istati Uniti kienet ferm iktar solidali magħna milli kienu il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-mexxej Laburista qal li mhux aċċettabbli li l-Prim Ministru u l-Kabinett tiegħu jieħdu paga doppja u li kull min ma jaqbilx ma' din iż-żieda għandu jivvota favur il-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni. Żvela kif fil-kumpanija Arms hemm massi li sparixxew. Joseph Muscat jgħid li l-Ministru responsabbli jaf b'kollox u għalhekk għandu jieħu il-passi meħtieġa.